Il-ħbiberija bejn l-eks Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat, Schembri, u l-imprenditur Yorgen Fenech ma kienx biss abbażi ta' negozju, iżda waħda li tmur oltrè mix-xogħol. Dan kompla jintwera bl-aktar mod ċar mill-fatti żvelati mill-ġurnal Malta Today li l-ħadd irrapporta kif wieħed mill-aktar mumenti delikati f'ħajjet Kit tal-Kasko fejn kellu bżonn jingħata kura medika fl-Istati Uniti, Yorgen Fenech taħ sostenn kemm morali kif ukoll finanzjarju. Sar magħruf li Fenech suspettat bħala kompliċi fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja ħallas total ta' 24,000 euro sabiex Kit Schembri jingħata l-kura fil-Mayo Clinic f'Minnesota fl-Istati Uniti lura fl-2016. Fid-dawl ta' dan ta' min jinnota li fix-xhieda tiegħu fil-qorti l-ispettur Kitarno, investigatur ewlieni f'dan il-każ, saħaq li lit il-leminija ta' Joseph Muscat, Kit Schembri, kien ilu jaf ix-xhur li Yorgen Fenech kien issuspettat numru wieħed f'dan il-każ. Madankollu fl-ebda mument ma ħass ħtieġa li jiżvela mal-pulizija l-ħbiberija ta' bejniethom. Dan minkejja li din il-ħbiberija saħansitra kienet deskritta bħala waħda kważi intima. Kit Schembri qed ikun akkużat fost oħrajn li jipprova jfixkel l-investigazzjoni. Dan anke fl-isfond li t-tabib Adrian Vella ammetta mal-pulizija li newwel ittra mingħand Kit Schembri għal Yorgen Fenech waqt li dan tal-aħħar kien qed jiġi investigat. Fiha l-ittra allegatament kien hemm indikazzjonijiet dwar x'kellu jgħid Yorgen Fenech lill-pulizija, inkluż biex dan iwaħħal kollox fil-Ministru Cardona. Adrian Vella u t-tabib kemm ta' Fenech kif ukoll ta' Schembri u kien propju hu li akkompanja lil dan tal-aħħar fl-Istati Uniti għall-kura. Fid-dawl ta' dan Yorgen Fenech fetaħ kawża kostituzzjonali fejn jitlob lil Kitarno ma jibqax imexxi l-investigazzjoni dwar l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja. Dan għax jakkużah li kien qed jinforma lil Kit Schembri b'dak li kien għaddej waqt l-investigazzjoni. F'rikors kostituzzjonali ieħor Yorgen Fenech jakkuża lill-investigaturi b'dilettantiżmu. Fost oħrajn għax ifakkar li dawn qatt ma rnexxielhom jiskompru bil-ħbiberija kważi fraterna li kien hemm bejn Yorgen Fenech u Kit Schembri. Ħbiberija li skont ix-xhieda tal-middleman Melvin Tewma u fi kliem Fenech Kit kien lest jagħmel kollox għalih. Ta' min ifakkar ukoll fl-inkjesta Grant li r-rapport sħiħ tagħha ġie ppubblikat mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija jingħad kif Kit Schembri stqar mal-Maġistrat Aaron Buġejja li Caruana Galizja kienet qabżet il-limitu meta semmiet li hu kien marit.